Bħal kull knisja oħra madwar Malta u Għawdex, il-Knisja ta' Trinità Qaddisa tal-Marsa tintrama b'tiżjien apposta għal festi tal-Ġimgħa Mqazza. Iżda minn barra l-Knisja oriġinali, il-pubbliku jista' jara wkoll minjatura tal-Knisja ta' Trinità f'wirja imtella f'residenza privata fit-Triq Simpson fil-Marsa stess. Din il-Knisja mirquma mill-ġebla Maltija sal-inqas dettall hi xogħol Tarċisio Azzoppardi li daħri kien jaħdem fil-kostruzzjoni u llum pensjonant. Kif spjegalna l-istess Tarċisio Azzoppardi, ix-xogħol fuq din il-Knisja kien beda fis-sena 2000 u tlesta wara 16 sena. Inna 16 sena mu għadi. Għattifem mill-millenju, u però mux kien kollu fuqa, jisur 5-4 sijat kull-jum. Nibda mit-8 fil-ħodu, sassija, ġummat nibda nistordi, għajnija spiċċawja, mbadna kompli fil-ħodu, dak il-ħenijiet. Dan ix-xogħol l-istatwi, il-ġebel u hekk kollu tiegħek. L-istatwet tal-jgħid, surt t-tifel tiegħi, il-ġebel bis tiegħi. T-tifel, jidħol it-tifel fijaj bħajt. Il-Knisja tkun miftuħa għal wiri darbtejn fis-sena, fil-ġimgħa tal-festa titolari tal-Marsa u fi żmien il-Ġimgħa Mqazza. Tarċisio Azzoppardi rċieva diversi rikonoxximenti għax-xogħol mill-isbaħ li għamel, fosthom l-ewwel premju fl-edizzjoni tas-sena li għaddiet mill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Artiġjanat. Din l-ewwel darba li l-Knisja kienet imżejna bħalma tkun imżejna l-parroċċa fi żmien il-Ġimgħa Mqazza. Hawnhekk Tarċisio kellu l-għajnuna ta' ibnu Emanuel fejn jidħol xogħol fil-minjatura tal-vari. Kull ma jonqos biex il-Knisja tkun kompluta minn kollox huma repliki minjatura tal-pitturi li hemm fil-Knisja oriġinali. Dawn ġew kommissjonati għand pittur u mistennija jkunu lesti fi żmien li ġej. Il-Knisja se tkun miftuħa l wiri fit-Triq Simpson kull filgħaxija mill-5:30 sa' 9 ta' filgħaxija sa' Sibt Lejt. Fil-ġimgħa l-kbira l-Knisja se tkun miftuħa wkoll filgħodu bejn id-9 u nofsinhar.